Lodwa it-tajba. Jiena Dun Alfred Vella, illum niċċelebraw fl-imkien dil-Ewkaristija. Il-mulej jiftħinna moħħna u qalbna ħalli narfu l-kelma tiegħu, kelma ta' kuraġġ anke fl-iżbalji kollha tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fil-waqt li narfu ħtijietna ħan niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa, illum ukoll malama li hemm fil-Vanġelu ngħidulu mulej għatina li naraw fid-dawl tal-verità tiegħek. Aħna l-koll ftit jew wisq nitamxu fil-ħajja ta' madwarna u għandna bżonn naraw u ngħixu l-verità f'Alla l-imbierek. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna f'din il-quddiesa. Niftakru fikom eżies morda, anzjani li tinsabu fid-djar tagħkom, il-mulej jagħtikom is-sabar fil-mart u fl-anzjanità tagħkom. Inti l-verità li tmexxina f'ħajjitna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti t-triq li fuq għandna nimxu, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int l-imħabba li tgħinna narfu ħanejxu b'imħabba sħiħa bejnietna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tajtna kelma li tagħmel il-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqqilna li tammar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Ġenesi. Wara 40 jum, Noe fetaħ it-tieqa tal-arka li kien għamel u telaq iċ-xawlun u dan ħareġ u baqa' ġej u sejjer sakemm nixef l-ilma minn fuq l-art. U Noe bagħat il-ħamiema minn ħdejh biex jara jekk naqax l-ilma minn fuq wiċċ l-art. U l-ħamiema ma sabiċ fejn isserraħ riġilha u reġgħet lura għal għandu fl-arka għax l-ilma kien għadu fuq wiċċ l-art kollha. U Noe ħareġ idu u qabada u daħħalha miegħu fil-arka. U stenna 7 ijiem oħra u reġa' bagħat il-ħamiema mill-arka. U l-ħamiema reġgħet lura fil-għaxija bwerqa friska ta' żebbuġ f'munqara. U Noe intebaħ li l-ilmijiet kienu naqsu minn fuq wiċċ l-art. U stenna 7 ijiem oħra u bagħat il-ħamiema u din il-ħamiema ma reġgħetx lura iżjed għandu. Fis-sena 601 fl-ewwel xahar, fl-ewwel jum tax-xahar, nixef għal kollox l-ilma minn fuq wiċċ l-art. U Noe bexxaq lagħtu tal-arka u ħares u ra li l-wiċċ l-art kien niexef. U Noe bena artar lill-mulej u ħa minn kull annimal safi u mit-tajr safi u woffra sagrifiċċju tal-ħruq fuq l-artal. U l-mulej xam mir-riħa ħelwa u għoġbitu. U l-mulej qal f'qalbu: ma nerġax iżjed nisħet l-art minħabba l-bniedem, għax qalb il-bniedem miġbuda għal ħażen sa minn xkunitu, u ma nerġax iżjed naħbad għal ħlejjaq ħajjin kollha bħalma kont għamilt. Sakemm iddum l-art, żrieħ u ħsat, bart u omma, sajf u xitwa, lejl u nar, ma jonqsu qatt.
Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien lilek mulej nofri sagrifiċċju tarat il-ħajr. Mulej nofri sagrifiċċju tarat il-ħajr. X'inrot lil mulej għal ġid kollu li għamel miegħi? Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ flimkien lilek mulej nofri sagrifiċċju tarat il-ħajr. Intemm lil mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollu. Għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu flimkien lilek mulej nofri sagrifiċċju tarat il-ħajr. Intemm lil mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollu. Fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalemm ngħidu flimkien lilek mulej nofri sagrifiċċju tarat il-ħajr. Il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inittama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli waslu Betsajda u ħadulu qudiemu raġel ama u talbuh imissu. Qabad l-ama min idu u ħadu barra mir-raħal, beżaqlu f'għajnejh, qiegħed idejh fuqu u staqsih, qiegħed tara xi ħaġa? Dak ħares il fuq u qal, qiegħed nara n-nies, imma qiegħed narahom donhom siġar mixjin. Imbagħad reġa' qiegħdlu jdejh fuq għajnejh u beda jara ċar u kien imfejjaq. Hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod ukoll. Bagħtu lura lejn daru u qallu, qis li ma tgħid xejn meta tmur ir-raħal. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Naħseb ġieli ġara li rajtu ktiebek u tajt donni waqt li qed naqra propju qed nara hekk il-ħaġa ssir qudiemi. Tant tkun miktuba preċiż, tant tkun miktuba b'deskrizzjoni sabiħa, kliem poġġut f'postu u kollox kif għandu jkun. Li inti din il-biċċa litteratura hekk tħajrek biex tidħol fl-immaġinazzjoni u tara iż-żbuħija tal-ġrajja li qed isseħħ. L-ewwel qari llum mill-ktieb tal-Ġenesi fejn għandna il-ġrajja ta' Noè li konna qegħdin naqrawha dal-aħħar, id-Diluvju, l-awtur sagru tant jiddeskrivi din is-sitwazzjoni b'mod sabiħ, ħaj, li inti tista' timmaġina. Timmaġina li l-Alla li jidħol f'dan id-dialogu miegħu innifsu u jgħid imma din ma terġax issir. Veru li l-bniedem, u hawnhekk hawn kif hawn miktub, min tkunitu, min twelidu donnu, mhux donnu dak huwa dnub tan-nisel, inklinat għal ħażin, imma jien Alla ma nistax bħal donni nirrabja kol darba li dan il-bniedem jonqosni. Imma rrid il-ħeġġa tal-ħniena tmexxini. U allura din is-silta minn ktieb tal-Ġenesi terġa' tfakkarna fil-ħniena u l-imħabba kbira ta' Alla li jerġa' jagħmel patt mal-bniedem li mhux se iġarrab
il-bniedem, jeqret il-bniedem, imma se juża l-ħniena u l-imħabba. U din hija storja kontinwa fl-iskrittura mqazza. Fl-Antik Testament, Alla u l-bniedem, Alla li jħobb, li jħenn, li jgħader, li jaħfer, u l-bniedem li jinsa, li jwarrab, li jiċħat lill-Alla. Imma Alla min-naħa tiegħu jerġa' jibda mill-ġdid mal-bniedem. Fl-aħħar mill-aħħar l-aħwa mhux biss il-mument tal-Antik Testament imma anke f'ħajjitna aħna il-koll bnedmin li nidħlu f'din id-dinamika, f'din il-relazzjoni. Alla jaħfrilna, Alla jħenna lina, Alla jħobbna kontinwament. Missier, mhux hekk qalilna Ġesu biex insejħulu il-missier li jaqsam ħajjitna biex jurina l-imħabba sħiħa kontinwa tiegħu. Ġesu fil-Vanġelu llum il-ġrajja ta' dan l-ama hemm deskrizzjoni wkoll ħelwa minn San Mark u hemm ċertu insinwazzjonijiet li tajjeb nagħtu kasom. Għalfejn Ġesu pereżempju ħareġ il dan l-ama barra mir-raħal biex jagħmel dan il-miraklu miegħu. X'kienet tfisser li kellu joħorġu barra mir-raħal? Il-fattu li jekk Ġesu kien jiċċappas bil-mart ma setax jibqa' fir-raħal, ma setax jibqa' jippriedka jwassal il-kelma, u allura kien jagħżel li dawn l-eġubijiet tal-mirakli jagħmilhom mal-persuna direttament imma b'mod li jkun diskret. M'hemmx għalfejn bżonn ħafna li jkunu qegħdin jaraw bħal donnu qed jagħmel xi maġija jew bħal donnu qed jagħmel xi biċċa teatru. Mhux hekk. Ġesu irid jittratta mal-bniedem fid-dbatija b'mod personali. B'mod li mhux se jasal li jagħmel xi ħaġa li hija tek ta' meravilja li mbagħad jiġi popolari biha, għax Ġesu jrid jittratta mal-bniedem fid-diffikultajiet tiegħu fuq livell personali. U anke mbagħad Ġesu f'dan id-dialogu qasir li hemm bejnu u bejn dan l-ama jurina li anke meta jidħol f'din ir-relazzjoni irid ir-reazzjoni ta' kull bniedem, mhux il-bniedem passiv li jirċievi u ma jgħid xejn. U allura Ġesu jistaqsih il-dan l-ama u jgħidlu x'qiegħed tara. U l-ama jgħidlu qiegħed nara n-nies bħal donhom qishom siġar. Nerġa' ngħid dialogu qasir, imma jurik li hemm din l-integrazzjoni bejn Ġesu u dan l-ama, l-istess kif jixtieq Alla ma' kull bniedem. Alla magħna kif edna jittratta bil-ħniena u bl-imħabba, imma ma jridniex inkunu passivi nilqgħu biss il-ħniena tiegħu, iridna nidħlu f'intimità miegħu, iridna nkellmuh, iridna naqsmu miegħu il-ħsibijiet tagħna, l-uġigħ tagħna, id-diffikultajiet, il-miżerji tagħna, imma mbagħad hu se jagħmel il-miraklu magħna bħal m'għamel ma' dan l-ama, ifejqu u jara. Imbagħad l-aħħar sentenza sabiħa wisq. Imbagħad reġa' qiegħdlu jdejh fuq għajnejh u beda jara ċar u kien imfejjaq hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod ukoll. Mhux biss taħ vista, imma vista perfetta. Għamel minn dan l-ama il-bniedem li qed jara ma jara kollox b'mod perfett. Kif jixtieq Alla mill-bniedem meta jkun il-bniedem irid jasal f'din l-intimità ma' Alla. Hekk iħobbna Alla l-imbierek. Iħobbna b'tali mod u manjera li jidħol f'relazzjoni personali, jibqa' jħobb dejjem,
jaħfer dejjem u jrid li min-naħa tagħna nirrispondu għall-imħabba tiegħu b'ġenerożità u jagħmel minna persuni li naraw b'mod perfett kif jara Alla. Ejjew issa li smajna din il-kelma ta' Alla timlina b'kuraġġ anke fid-djufijiet tagħna, fil-miżerji u n-nuqqasijiet tagħna, imma timlina b'kuraġġ biex induru lejh u ngħidulu bħal dan l-ama li naraw u nitolbu għall-Knisja biex tkun strument fidejn Alla l-imbierek dejjem aktar perfett fid-dinja tal-lum biex twassal l-aħbar it-tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus, il-Papa preżenti jgħidilna għalkemm jiġ dikjarata imma bħal donnu qed ngħixu t-tielet gwerra dinjija, tanta u taqlib f'pajjiżi, inġustizzja, miżerja, inkwiet. Nitolbu ħalli l-mexxejja tal-ġnus jarfu jmexxu għal ġid tal-popli kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru f'ħutna l-morda, f'dawk li qegħdin isegwu wkoll din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija biex il-mulej jarfu li qiegħed magħhom, jitihom il-kuraġġ, it-tama fil-mumenti diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna li ħallewna l-eżies mejtin tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex napprezzaw l-imħabba kbira ta' Alla li jidħol f'ħajjitna b'mod personali u aħna min-naħa tagħna nirrispondu għall-imħabba t'Alla b'ġenerożità u imħabba sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li qegħdin impoġġu quddiemek kollna fidi u tama fik. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u tġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem il-kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej.
niżu ħajr il-mulej Alla tagħna ek sewwa u xieraq. u sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżies tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew narfu din ir-relazzjoni li Alla jrid jidħol ma' kull wieħed waħda minna
relazzjoni ta' mħabba, ħnina, għaxu missierna. Nitolbu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru min u ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana, ħlisenna u għafmana, glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tija jaffrin ladnu bitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tal-assema. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Maria Santissima, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrin l-adnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrin l-adnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija s-Sinjur miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu, li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna, aħlista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, ħlista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slima lik li lek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna u nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma u l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza 17 bejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om it-tama. Itlopa lina. Om li żjed safja. Itlopa lina. Om li żjed nadifa. Itlopa lina.
Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem il-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristus Idna. Amen. Sa Mikir Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallitilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.